It-tnejn filgħodu, għodwa dejjem biżla l-bdiewa Maltin li mal-5 ta' filgħodu jerħula lejn il-pitkalija f'Ta Qali għal ġurnata xogħol. Iżda din id-darba ma kinux waħedhom. Wara li ftit ġimgħat ilu tlesta xogħol ta' tarmak madwar il-pitkalija kollha, is-Segretarju Parlamentari Roderick Galdes żar il-post tal-ewwel darba biex jara d-differenza li dan ix-xogħol ħalla għal dawn il-ħaddiema. U fil-fatt frażi waħda kien hemm fuq fommhom it-tnejn filgħodu. Hawn ix-xogħol għalina u issa ħadna R-Ruħ. Hekk qal ukoll id-Direttur Ġenerali tal-Pitkali Mario Spiteri. Kif qed taraw bajnejkom dat tarmak għamel id-differenza wkoll qabel kienu jidħlu jkun hawn it-trabijiet affarijiet bħal-vetturi, riħat itajru trab ħadd ma jieħu gost bihom. Issa hemm improvement mhux it-tarmak biss, anke s-sistema. L-ewwel nett il-Pitkali huwa kruċjali. Huwa l-pjattaforma li l-prodott agrikolu Malti jrid isib postu fis-suq. Jekk hawnhekk nittraskurawh, tieħu daqqa ta' ħarta kbira l-bidja Maltija. U mal-bidja Maltija huwa l-użu tal-art kif suppost. Jiġifieri din għandek katina waħda imqabda moħra. Kif tibda tillaxka ftit, ibagħti kulħadd. Hawnhekk mal-1000 bidwi jaħsbu biex jibgħu il-prodott li huma kabru b'tant imħabba wena u x-xerrej li reliġjożament iżur is-suq qatt mhu qed ikun diżappuntat. Madankollu fadal xi jsir jgħid Roderick Galdes, qal li għad fadal €1,000,000 allokati x'jiġu investiti fis-sit, fosthom għal tisbieħ tax-sheds tal-bdiewa fejn se titranġa s-sistema ta' dawl u ilma u se jsiru xi xogħlijiet mas-soqfa. U wara awgurju mas-Segretarju Parlamentari, l-bdiewa kienu pronti jxammru kmiemhom għal wieħed mill-iktar jiem impenjattivi tal-ġimgħa, kollha bid-bissima ta' gratitudni fuq fommhom. Illum daħal ħafna xogħol. Il-prodott agrikolu Malti huwa bnin, tajjeb u iħabbata mal-aqwa prodotti.